Kienu bosta partijiet fl-Isptar Mater Dei li fl-aħħar jiem inbidlu fis-swali għall-pazjenti minħabba l-imxija tal-coronavirus f'pajjiżna. Fost oħrajn dik li sa ftit ilu kienet il-librerija tal-iskola medika, illum hija sala li diġà qed tilqa' fiha l-pazjenti. Filwaqt li l-canteen tal-ħaddiema qed tinbidel f'sala oħra li se tesa' madwar 60 sodda. Nbniet ukoll taqsima ġdida l-pazjenti bil-COVID-19 li jkollhom bżonn kura intensiva. Iċ-Chairperson Kliniku Dr Carmel Abela spjega kif inimamra din it-taqsima l-kura intensiva ġdida. Ġod il-kamra hija id-dirty area ħajkun hawn in-nurses u t-tobba libsin il-PPEs apposta biex joħdu bil-pazjenti. Hemmhekk warajja hemm il-kamra l-control room fejn hija clean area u biex jikkomunikaw bejn ġewwa u barra għamilna sistema apposta ta' komunikazzjoni tuża il-voice u bil-video wkoll. F'din l-ITU hemm ukoll apparat imsejjaħ HEPA filter li se jkun kruċjali f'każ li s-sala tkun mimlija pazjenti bil-coronavirus. Hekk għandna dal-apparat li qed jiffiltra l-arja biex min qiegħed hawn ġew qed ikollu l-arja filtrata mill-mikrobu. Għax ovvjament wieħed mir-riskju huwa li meta jkunu fl-ITU l-pazjenti jkunu intubati qed jinxteret il-mikrobu fl-arja. Il-tobba u n-nurses se jkunu libsin il-maskli apposta u l-filter qed jiffiltra l-arja li qegħdin ġo fiha. Dr Abela saħaq li l-professjonisti kollha qed jaħdmu lejl nar biex jippreparaw il-post, il-protokolli tas-saħħa u jaraw li jingħata taħriġ meħtieġ lill-ħaddiema kollha. Nappella lin-nies biex jisimgħu mill-istruzzjonijiet li qed jagħtihom il-Ministru tas-Saħħa u l-Superintendent tal-Public Health għax dawka jivvitaw li konna dak it-tsunami ta' pazjenti li aħna mbagħad ma nkunux nistgħu nlaħqu miegħu. Ġifieri għalkemm qed nippreparaw hemm limitu kemm jista' jnaħdu pazjenti f'salt u ma rridux niġu f'sitwazzjoni bħal ta' pajjiżi oħra bħal l-Italja u pajjiżi oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.